ġurnata wara ġurnata ħbib tiegħi wasalna għal 17 il-programm ifisser li qegħdin fi 17 il-jum tal-att ta' 49 ġurnata li għandu jwassalna għal festa ta' Pentekoste. Il-ħsieb ta' dan il-programm huwa biex matul dawn 49 ġurnata noħorġu skrittura mill-Bibja u nitkellmu fuqha, niftħu fuqha sabiex għall-inqas inkunu qed inżommu dak il-kmandament li Alla għalinna biex noddu daw id-49 jum. Bħal mar fil-programmi fil-bidu, mhux il-każ li timmarka l-kalendarju toqgħod tgħid 1, 2, 3, 4, 5, imma li għall-inqas kull ġurnata tqatta' ħin li taħseb naqra fuq il-kelma ta' Alla. Fil-fatt qegħdin fix-xahar ta' Iyar qedtilkom illi fil-programm tal-bira qedtilkom illi llum huwa l-ewwel tax-xahar Iyar, xahar Bibliku, qed nitkellem dejjem fuq il-kalendarju Bibliku u mhux dak Gregorjan, il-kalendarju Bibliku li Alla tagħna biex fuqu inżommu s-seba' festi tiegħu. U fil-fatt ix-xahar ta' Iyar aħna nsibuh bħala dak li jaqgħad il-connector għaliex jaqqad il-festa tal-Għid il-Kbir li ċċelebrajna 15 ilu f'nofs ix-xahar ta' Nisan, fl-14 ta' Nisan, iċċelebrajna l-festa tal-Għid il-Kbir, fit-tielet xahar ħaniċċelebraw il-festa ta' Pentekoste, għaliex 50 jum ikun għadda allura biżżejjed żmien biex ikun qabeż ix-xahar, u allura bejn l-Għid il-Kbir, il-festa tal-Għid il-Kbir u l-festa ta' Pentekoste għandna dan il-perjodu, dan ix-xahar ta' Iyar, fejn fih aħna kmandati fil-Ktieb tal-Levitiku, u mhux biss imma anke naraw l-Apostli u d-Dixxipoli jagħmlu dan anke wara l-mewt ta' Kristu, anzi kien Jexua stess li għalhom isma' eqpaw Ġerusalem u stennew il-weda. X'kienu qed jagħmlu Ġerusalem? Kienu qed jgħoddu l-omer, kienu qed jgħaddu id-49 jum għall-festa ta' Pentekoste. Festa fejn nafu li fuqhom kien niżel l-Ispiritu Santu, dak l-istess Spiritu li Alla jibgħat fuq il-bniedem biex imexxih fil-verità. Mela allura naraw li fl-ewwel Pentekoste, meta Alla l-ewwel Pentekoste huwa meta Alla ta' it-Tora tiegħu ta' l-istruzzjonijiet tiegħu lill-poplu tiegħu. Dak l-ewwel Pentekoste fid-deżert meta Alla ta' il-kmandamenti. Fil-Pentekoste waqt l-atti ta' l-Apostli Alla jibgħat l-Ispiritu Qaddis tiegħu f'dak kollha li jridu jaċċettawh, b'għat l-Ispiritu Qaddis tiegħu fil-bniedem biex l-istess Spiritu imexxih dik il-liġi li Alla kien taħ fuq il-Muntanja Sinai. Ejja ħanaddu għall-programm tal-lum u għall-programm tal-lum ħanislet l-iskrittura mill-ewwel Korintin kapitlu 13 vers 11. Illi tajt hekk l-ewwel Korintin kapitlu 13 vers 11, meta kont tarbija, kont nitkellem ta' tarbija, inħoss ta' tarbija, naħseb ta' tarbija. Meta sirt raġel, warrabt dak li hu ta' tarbija. Interessanti mbagħad naraw anke x'qed jgħidilna sidna Jexua il-Messija meta qed jgħidilna li rridu nkunu bħal tfal iż-żgħar jekk irridu li nirtu is-sartna ta' smewit. Fil-fatt din nsibuha fil-Vanġelu ta' Mattew kapitlu 18 vers 3 fejn jgħid hekk ara tassew ngħidilkom li jekk ma terġgħux issiru bħal tfal iż-żgħar żgur li ma tidħlux fis-smewit. Mela Jexua qed jgħidilna rridu neqgħu bħal tfal iż-żgħar u Pawlu qed jgħidilna isma' ejja ma neqgħux trabi imma nikbru. Allura x'inhi d-differenza bejn dak li qed jgħid Jexua u dak li qed jgħidilna l-Apostlu Pawlu. Interessanti dak li qed jgħidilna Jexua hija kif għandha tkun il-qalb. Il-qalb tagħna għandha tkun bħal ta' tarbija. Speċjalment meta niġu biex nafdaw lil Alla, nafu li Alla għamel patt mal-bniedem, għamel patt magħna. U Alla il-patt tiegħu iżommu. Huwa l-bniedem li jiddubita u mhux Alla. Għaldaqstant, dak li qed jgħidilna Jexua qed jgħidilna meta tiġu quddiem Alla, tidu tafdaw lil Alla l-missier bħalma tarbija tafda lill-missiera. Aħna kollha nafu pereżempju jkollok dik it-tarbija ta' ftit snin tu peġu tolli għal fuqek u terġa' tilqaħħa f'idek u t-tarbija tidħaq għaliex għax it-tarbija taf dak, taf li int qed tilab magħha, taf li int se tilqaħħa.
U hekk irridu aħna nidħlu għas-sitwazzjonijiet u ċ-ċirkostanzi fil-ħajja. Bil-maturità spirituali fina nafu li hemm Alla qiegħed jieħu ħsiebna, hemm Alla qed imexxina kif għedna l-bieraħ, ikun qudiemna jipprepara triq, ikun ma' ġenbna, niexi magħna, ikun warajna biex jara fejn sejrin. Il-ħin kollu qiegħed hemm. Aħna Jexua qed jgħidilna rridu nafdawh lil Alla bħalma tarbija tafda lil ġenituri tagħha. Għaldaqstant, min-naħa l-oħra mbagħad x'qed jgħidilna Pawlu. Pawlu qed jgħidilna li f'moħħna rridu nibru. Ma nistgħux neqgħu issa naħsbu bħal tarbija. Ma nistgħux neqgħu nikbu nsabtu saqajna meta rridu xi ħaġa. Kif għadna anke fil-programm preċedenti, nistennew irid ikollna l-paċenzja. Nistennew li Alla jtina dak li aħna għandna bżonn, mhux dak li aħna rridu, ma dak li aħna għandna bżonn, Alla ħajtjulna f'ħinu u fi żmienu. Xorta ħaneqgħu għalkemm Pawlu qed jgħidilna li rridu nikbru, rridu nimmaturaw u ma rridux neqgħu bħal trabi, xorta ħaneqgħu u li Alla. Dara bħal meta jiena għand ommi u ommi tajtara ġej it-tifel tiegħi ma jfissirx li għal xi tifel żgħir, ifisser li jiena bina. Imma illum m'għadniex dik it-tarbija li kont meta twelidt u meta kont qed nikber. U din hija l-istess ħaġa, din hija dak li qed jgħid Jexua u dak li qiegħed jgħid Pawlu f'qalbna. Irridu neqgħu nafdaw anke f'qalbna rridu nammaturaw fil-fatt li rridu nafdaw l-Alla f'kollox 100%. U Pawlu qed jgħidilna biex nikbru nimmaturaw spiritwalment issa u ma neqgħux pereżempju x'ħin irridu xi ħaġa nagħmlu bħat-tfal iż-żgħar, nafu x'jagħmlu tfal iż-żgħar konna pereżempju nitfgħu xi tantrum, nikbu jekk irridu xi ħaġa u ma jtuwinniex u waqqas nafx ma konniex nagħmlu, imma waħda mill-affarijiet li Pawlu qed jgħidilna fil-fatt hija di, ejja ma neqgħux bħal dawk it-trabi, ejja nitgħallmu nistennew li Alla jtina dak li għandna bżonn f'ħinu meta irid Allura ma neqgħux nitfgħu dan it-tantrums, ma neqgħux nikbu meta rridu xi ħaġa. Daqshekk ma jfissirx issa l-maturità jitlaqqas hemm affarijiet oħra li il-bniedem irid jaħdem biex jerbaħ, biex ineħħi minn ġewwa qalbu, pereżempju l-egoiżmu. L-egoiżmu hija xi ħaġa li forsi tfal jgħaddu minnha meta jkunu ċkejknin, speċi tagħhom u tagħhom u tippruvax toħodulhom. Dik hija xi ħaġa li rridu noħorġu minnha, din hija xi ħaġa li Pawlu qed jgħidilna biex ma neqgħux nagħmlu bħal trafi. U again l-istess naraw illi allura waqt li mhux qed neqgħu bħal trabi, imma min-naħa l-oħra rridu nikbru f'affarijiet oħra. Ma nistgħux issa neqgħu niddependu minn ħadd ieħor, aħna konna trabi, konna niddependu mill-ġenituri. U jekk il-ġenituri kienu jagħmlulna xi ħaġa għandna sejrin għand in-nanniet. Illum li kbirna li maturajna ma nistgħux neqgħu niddependu fuq ħadd ieħor, imma rridu nagħmlu ħilitna, irridu naħdmu aħna għal dak illi Alla għandu lesta lina. Rridu nitgħallmu nkunu responsabbli anke għal dak li nagħmlu dak li ngħidu. L-istess nimmaturaw, nikbru, ma neqgħux bħat-tfal iż-żgħar, ma neħdux vantaġġ mill-ġenerożità ta' ħadd ieħor. Bħalma diġà qed ngħid, tkun għadek żgħir tagħmel xi ħaġa ommok tajjed miegħek, missierek jgħid miegħek, ma jimpurtax, ħammur għand in-nanna. Anke fl-istess dar tajjed miegħek ommok, ħammur għand il-papa. Jagħmellek xi ħaġa missierek, ħammur għand il-mami. Ma nistgħux neqgħu sejrin hekk, ma nistgħux neqgħu nabbużaw neħdu vantaġġ mill-ġenerożità ta' ħadd ieħor. U dan huwa l-affarijiet li Pawlu qed jgħidilna biex nagħmlu. Dan huwa il-mod fil-fatt li bih Alla jistenna li nersqu qudiemu. Issa li sirna persuna adulta. Sakemm konna għadna trabi, Alla kien jieħu paċenzja bina, kien joqgħod ibidlilna n-nepi, kull darba li mmorru nikbu għandu. Illum
irridu nersqu qudiemu bħala persuna adulta u mhux aktar tarbija. Dak li Pawlu qed jgħidilna. Imma rridu nersqu qudiemu b'qalb ta' tarbija. Nafdawh bħalma tarbija tafda lill-ġenitur tagħha. Illum sirna adulti fil-mulej, irridu nifqu nkunu bħatrabi għal-kem, għal-Alla, aħna dejjem it-tfal tiegħu. Nerġa' ngħid. Meta mmur nara l-ommi tgħid ara ġej it-tifel. U illum li aħna adulti li kbirna fl-ispiritwalità tagħna xorta għadna u li talla. Inti ma ssirx iben Alla x'tikber fl-età ta'. Inti iben Alla x'tikber fil-maturità għax issir taf għax toqrob aktar leħ. Aw min għandu ħafna żmien aktar minni u ma jafx minnu Alla. Għalhekk Pawlu qed jgħidilna ma nibqgħux bħatrabi ejja nikbru ejja nimmaturaw, ejja naraw illi nimxu l quddiem fit-tagħlim li Alla qiegħed itina. Ejja llum li sirna adulti fil-mulej irridu nifqu nkunu bħatrabi u nimxu l quddiem f'dak li Alla għandu għalina. Il-maturità spiritwali. Il-tisħiħ tal-fidi tagħna. Pawlu jitkellem ħafna fuq daw l-affarijiet. U dan hu l-messaġġ li rridu nieħdu minni l-Iskrittura. Ejja ma neqpawx issa bħal dik it-tarbija li kienet tiddependi f'kollox minn ħaddieħor. Ejja nagħmlu il-pastana biex nibru, ejja nagħmlu pastana li niftħu l-kelma, ejja ħanistudjaw, ejja ħansibu ħin ħalli nqattaw mal-mulej kuljum, mhux biss f'daw id-49 ġurnata li Alla qed jgħidilna biex noddu għall-festa ta' Pentekoste. Meta nfittxu l-Alla biss nistgħu nikbru fih. Jekk se nfittxu l-affarijiet tad-dinja ma nistgħux nimmaturaw u nikbru f'dak li huwa ta' Alla. Għaldaqstant nagħlqu l-programm tal-baqsira bħal dejjem Missir Qaddis Alla tagħna, Sultan tagħna, Kreatur tal-Univers. Mulej grazzi li nista' nissejjaħlek Aba. Mulej grazzi li nista' niġu quddiemek u nsejjaħlek Missier. U li jien nissejjaħ ibnek mulej. Grazzi li inti ssejjaħli u tarafni bħala ibnek mulej. Naf li qed tistennini u nikber fil-maturità tiegħi fik mulej. U għaldaqstant nitolbok sabiex tmexxini inti permezz tal-Ispiritu Qaddis tiegħek l-istess Spiritu li inti bagħat mulej sabiex imexxina fil-verità li hija l-kelma tiegħek. Mulej għamel illi nikber u nimmatura nissaħħaħ fil-fidi mulej u li nħares lejk bħala inti s-sors ewlieni tal-ħajja tiegħi mulej. Grazzi tal-kelma li permezz tagħha inti tallimni Missier. Għallimni sabiex dejjem inkun umli u innoċenti quddiemek Missier, tini qalb bħal ta' tfal iż-żgħar mulej meta niġi biex nafdak f'dak kollu mulej li inti tajt li għandek għalija. Imma mulej għallimni wkoll nikber fil-għerf u l-immaturità tal-kelma tiegħek. L-istess kelma li inti tajtna fuq il-muntanja Sinaj mulej. Kabbar li l-erf tat-Torah tiegħek mulej, għallimni nara kemm sabiħa l-liġi tiegħek Missir Qaddis, għaliex bekk biss nista' nikber u nimmatura fik. Mulej nfaħħar ismek u nirringrazzjak mulej, nfaħħar ismek u nollih il-fuq għax inti tmexxini bħala ibnek u ssejjaħli bħala ibnek mulej. Fisem ibnek Jexua l-Messija, is-Sit is-Salvatur tagħna, l-Prinċep tal-Paċi, ir-Re tar-Rejiet, irressaqlek din talba quddiem it-tron. Għall-glorja tiegħek Missier, Amen. Fisem sħabi ta' Malta Messjanika, sakemm narakom fil-programmi oħra insellmilkom.